Il-politika tal-Partit Laburista flimkien ma' tmexxija tal-ekonomija f'pajjiżna fl-aħħar xhur huma żewġ fatturi ewlenin li għalihom il-maġġoranza tal-poplu jażel jivvota il-Partit Laburista. Dan ħareġ minn stħarriġ fil-gazzetta The Sunday Times. Fil-fatt dan l-istħarriġ il-Partit Laburista kiseb appoġġ ta' 56.5% meta mqabbel ma' 42.1% biss għall-Partit Nazzjonalista. Dan jimmarka żieda fl-appoġġ ta' 2.7% fuq l-aħħar stħarriġ għall-Partit Laburista u tnaqqis ta' 2.8% fil-fiduċja għal Partit Nazzjonalista. Fost dawk li jażlu jivvotaw lil Partit Laburista kważi nofshom, jiġifieri 46.9% jivvotaw hekk minħabba l-politika tal-Partit Laburista. Dan fil-waqt li 18.8% jażlu lil Partit Laburista għal mod ta' kif ħaħsib l-ekonomija tal-pajjiż fl-aħħar xhur. Isegwu hemm 17.4% li jivvotaw lil Partit Laburista għal mod ta' kif jieħu ħsieb lill-pensjonanti u 16.4% għat-tmexxija mill-lat ta' saħħa fi żmien il-pandemija. L-istess tħarriġ juri li aktar minn 3/4 ta' dawk li wieġbu għall-istħarriġ, jiġifieri 83.8% qalu li mhux se jibdlu l-vot tagħhom minn dak tal-2017. Intant l-editorjal tal-istess gazzetta fl-istess jum innota dawn ir-riżultati pożittivi għall Partit Laburista u raġunijiet ewlenin warahom. Fost affarijiet oħra l-editorjal jinnota kif minkejja l-pandemija l-ekonomija ta' pajjiżna għadha trendi fil-waqt li għandna rata ta' qatt baxxa fl-istess waqt li qed jinħolqu impjiegi ġodda. Għall-editur ta' Sunday Times il-programm ta' vaċċinazzjoni tul il-pandemija ukoll kien kruċjali biex il-każijiet jinżammu taħt kontroll. L-istess editorjal jinnota wkoll kif it-tmexxija ta' Bernard Grech mhux jirnexxilha toħroġ lill-Partit Nazzjonalista mill-naqbut tal-passat. Fil-fatt l-editur jinnota l-messaġġi kontrastanti tal-Partit Nazzjonalista fuq kwistjonijiet bħal dik tal-kannabis li naqsu mhux ftit il-kreddibilità tal-Kap Nazzjonalista.